Ħbib tiegħi, bi pjaċir qed nagħmel l-ewwel kuntatt magħkom fuq Twitter. Nirringrazzjakom tar-rispons tagħkom u nberikkom. Dan kien l-ewwel messaġġ tal-Papa Benedittu 16 fuq Twitter li ma' messaġġ bagħtu fl-okkażjoni tal-lum 12 jum ta' 12 xahar tas-sena 2012 minn meta l-Papa ftit ġimgħat ilu ħabbar li kien ser jibgħat messaġġ fuq Twitter ma' 700,000 persuna rreġistraw fuq dan is-social network biex jikkomunikaw miegħu. Għalkemm l-ewwel tweet intbagħtet mill-Papa nnifsu jingħad li l-messaġġi li se jsegwu ser jintbagħtu f'ismu mis-serventi tiegħu. Sa dan it-tant il-ġurnata tal-lum hija memorabbli għaliex data bħal din jiġifieri li 3 numri, il-jum, ix-xahar u s-sena jkunu l-istess numru, ser terġa' tiġri biss 89 sena oħra fl-ewwel ta' Jannar tas-sena 2101. Għal ħafna dan il-jum ser jibqa' speċjali għaliex intażel minnhom biex jiċċelebraw il-ġurnata tat-tieġ tagħhom. Fil-Filippini ġie organizzat tieġ tal-massa bi 300 koppji jiżżewġu, fl-Istati Uniti biss illum ser jiżżewġu 7,500 koppja, jiġifieri mal-1000% iktar minn kemm iżżewġu fl-istess data s-sena li għaddiet li ma kellha l-ebda sinifikat partikolari. M'għandniex xi ngħidu li min jiżżewweġ f'din id-data mhux se jkollu problema biex jiftakar l-anniversarju tiegħu. Kia Morija hija tifla minn Alabama l-Istati Uniti li f'nofsinhar u 12 il-minuta tal-lum għalqet l-età ta' 12 sena.